Raġel minn raħal ġdid li kien akkużat li sawwat li tfajla tiegħu u li jeddida pistola ġie illiberat mill-akkużi wara li l-mara qalet li l-qorti li ma rriditx tixed aktar kontrih. Melvin De Bono ta' 33 sena, magħruf bħala il-qus, ix-xahar li għadda ġie mixli li weġġa' ħafif li tfajla tiegħu eddida u li kiser il-kundizzjonijiet ta' diversi kawżi kriminali separati pendenti li qed jaffaċċja. Meta De Bono tressaq l-qorti dwar l-allegat attakk fuq it-tfajla tiegħu ix-xahar li għadda, hi qalet li l-qorti li ma rriditx tkompli bil-każ kontrih għax qalet li jħobba u ma rriditux li jispiċċa l-ħabs. Il-maġistrat iżda dakinhar iddeċidiet li l-każ għandu jibqa' għaddej. Meta l-każ kompla fit-30 ta' Diċembru quddiem maġistrat differenti. It-tfajla ta' De Bono insistiet li jitwaqqgħu l-akkużi. Isaħqet li anke meta l-qorti offrit li tagħtiha ftit jiem biex tirrifletti fuq deċiżjoni li ħadet, xorta baqgħet tinsisti li jaqgħu l-akkużi. Għalhekk il-qorti ppreseduta mill-maġistrat Abigail Chrétien iddeċidiet li tilqa' it-talba tagħha. Mara ta' 32 sena residenti San Pawl il-Baħar ġiet ikkundannata sena ħabs sospiża għal sentejn mill-maġistrat Gabriella Vella wara li ammettiet li serqet ammont ta' ħwejjeġ li laħqu somma ta' 340 euro minn ħanut li jinsab fi triq it-Torri ta' Sliema. Tamar El-Bakitse li hi mill-Ġorġja wettqet is-serqa l-għada tal-miliet. Fil-qorti il-mara ammettiet fi stadju bikri tal-proċeduri. Il-qorti konsidrat il-fatt li El-Bakitse għandha kondotta nadifa u minn barra sentenza sospiża hija ġornata tħallas lil ħanut il-valur tal-oġġetti misruqa. Trid tħallasom fi żmien 4 ijiem. Taljan ta' 34 sena ġie kundannat sena ħabs mill-maġistrat Marcen Farrugia wara l-instab ħati li f'Ottubru li għadda seraq skuter minn triq Mensija u wettaq dan ir-reat waqt li kien għadu taħt sentenza sospiża ta' priġunerija. Unsab ħati wkoll li fl-aħħar jum ta' Awwissu sera oġġetti minn supermarket f'San Ġiljan, għeddet 7 pulizija u ma bdix l-ordnijiet tagħhom, kiser il-paċi pubblika u kien fis-sakra fil-pubbliku. Ta' meta jiskonta sentenza sospiża fuq każ ieħor. Għall-ewwel Italjan ċaħat l-akkużi miġjubin kontrih iżda ftit wara iddeċida li ammetti. Il-qorti qalet li qed tikkunsidra l-fatt li l-akkużat ikkopera mal-pulizija u ammetta fi stadju bikri u ġie kundannat 12 il-xahar ħabs, multat 800 euro u ġie ordnat iħallas 450 euro l-istit tal-iskuter. Raġel ta' 66 sena residenti ħalaxa instab ħati mill-maġistrat Monika Vella li abbanduna 2 klieb tar-razza Fox Terriers li ma ħax ħsiebhom u li żammhom bla ċinga. Dan fil-waqt li kien mixli li f'Settembru ħalla l-klieb tiegħu jiġġerrew fit-triq bla kontroll u bla ċinga li ma naddafx il-ħmiġ li għamlu u li keskes il-klib biex jagħmlu għal persuna bil-ħsieb li jbeżżaw lil-vittmi. Karwana ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih. Madankollu l-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat ikkonferma mal-pulizija li l-klib kien iżommu f'garaxx bla ċinga u għalhekk kienu joħorġu fit-triq. Għaldaqstant Karwana nstab ħati ta' 3 mill-akkużi miġjuba kontrih u ġie multat 50 euro. Rigward il-klib infushom il-qorti qalet li dawn m'għandhomx jitraqdu.